Sotto giuttare un agio studio, ma l'um è di un giambia differente completamente. Gioccina, bel microwave, la farita, le canone, ecco, hafna tipi o ingredienti differenti, ne. Esatto, se l'hanno cookies. Metà shalamlu. Cupcakes. Shalamlu, cupcakes. Shalamlu, cupcakes. Ma le cookies, Nate. Especially the difference between cookies and cupcakes. Con te le sei in olio nel cupcake. E per volume il cupcakes. Darba minnom doqt il-cupcakes ta' root u vera bomba ġifiri u għed bil-forsi rridni dil-kom. Mela lejna xef metjen, minn kajja li jenu għan ikkompetu għaktar tart, għas għal-sena kli dan għamlu. Fidejk, boss, l-lum minn tħat meċi, all right? Jek ma tafx metjen għandi home economic soul average. Ser ta' mela. Għan għamlu bieċa xol, nsemmu għaf il-kċina marut il-lum. Fikċina marut. Fikċina marut, għabbe? O il kelp, o il kelp, eh? Ci sono doggi? Doggi, niente, se fa con il cupcake. Pupu, pups. Io ci ho. Assa ha Torino, Ruth, kif hanamlu daw il cupcakes. Prosit. Gipta tajba. Prosit. Spiegano da xe xanna bżon ingredienti daw. Tqiq, zokkor, butir, għandek zewġ bajdit. Stanif, għaw maħna l-bajt. Ġest, ek. Għamiz daqqiet kollox, sitta seba. Ma dam il-kannella, rajt. Yeah, yeah. Ma seba daqqiet f'għajt bajda, bal. Ma ġaħdu xie, pa' għad dak il-bajda, jemmen. Bajda, robos. Ej. Ma t-wahdek? Ek. Teknika professjonali ta' Ma jitt il-verita Chef Matt Jena zammejta stabli għara tijaw kif jemi Ma dimux il-portan Ftit ħalib biex tiġi iktar likwida u kif tajt Naħi Maħlula Maħlula jidik il-kelmu Mbata għanna chocolate chips tal-mint u ftit flavor tal-peppermint biex għanna finalment għanna għamlu il-chocolate mint cupcakes Biex kullem dik it-toma ta' mintu. Issa xinu l-proċess? Kollox imħalla tiġi fejjed. F'daqqa u kemm issa nitfawwa fil. U b'dawk namlu cookies. Cupcakes. Kapta jidrawn cookies, ne? Cookie Monster. Ridikom xa tagħmlu. Mela. Nejt, ħalih jimla waħda. U met jagħmel l-istess, ħanaraw. Turururu, għana tijaj kamma tiġi tajba għadi. Ma tfakkarni fil-ġelat, ma tajja nħal ftit fil-sajf. Ma ħieġi jek, kien jilu. Ninqalem maħ. Tawad, tajba. Biex tferra, mbagħad jinqalem biex tferra, biex jifferra. Għunajt, kem kapaċi ma ta' għunajt. Biex daw għazbar. Ġaħve point barra. Għallet għadġiġ. Għaw, bil-mot. Le, met, mux jek. Għallini, t-konċentra, għanzirini. Nimmi l-aħjar. Mux di l-aħjar? Di aħjar, eh, da' l-aħjar. Igul. Draw, eh? Għawek. Għan daw jisiru, daw jgħu għu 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 10 to 15 minutes later, I'll give you 15 minutes, quasi sì. Ma l-issa ġaddew 6 minuti, mi mendu daħanna il-cupcakes. Kitchen. U dejjem id-dawn.